bħala parti sħiħ issa nfassizzajna prinċipji bażiċi li rridu nimxu fuqhom. Mela inti għandek l-ewwel valur, l-ewwel prinċipju. Meta għandek ħajjiet fil-periklu trid tissalvhom. Imma dak huwa parti żgħira mill-prinċipji li qed nitkellmu dwarhom, għax imbagħad hemm il-prinċipju wkoll li min ma ħaqqux dik li tissejjaħ il-protezzjoni umanitarja, għandna nużaw il-kelma ażil, mela dawk għandek dritt tibagħthom lura f'pajjiżhom. U għandek ukoll dawk li għandhom id-dritt tal-protezzjoni, imma dawk mhumiex ta' Malta biss, jew tal-Italja biss, jew tal-Greċja biss, dawk għandhom ikunu tal-Ewropa kollha jiena ngħid tal-komunità internazzjonali kollha. Dikjarazzjoni ċara mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Francis Zammit Demek waqt intervista fuq il-programm Għandi xi ngħid fuq Radju Malta mad-dekan fl-Università ta' Malta Andrew Azzopardi. Fl-istess programm kien intervistat ukoll il-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Ekonomija Claudio Grech. Dak illi qal il-kap tal-partit din il-ġimgħa stess huwa ċar daqs il-kristall fl-opinjoni tiegħi u ħafna drabi ikun hemm min għandu l-intenzjoni li dak li jkun ċar ma jħallix ċar biex iħawat l-imħuħ. Huma kienu qed jiddiskutu l-kriżi tal-immigrazzjoni li reġgħet eskalat fl-aħħar jiem fejn intqal li mal-ħajja m'hemmx kompromessi, però li wara li salva l-ħajja trid tara dik il-persuna għandux dritt għall-ażil jew le. Fil-fatt din id-dikjarazzjoni ġiet ukoll mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta ftit tal-jimilu tenna li dawk li m'għandhomx id-dritt li jkunu f'pajjiżna jridu jintbagħtu lura. Fl-aħħar snin tajjeb aħna rajna il-gvern illi qed jgħid isma' dal-pajjiż irridu nibqgħu nżidu 20,000 mhux mijiet, irid jibni ekonomija bbażata fuq in-numri u fuq l-overpopulation. Saħansitra l-gvern kien qal nisma' illi ma nibqgħux inżidu third country nationals huwa ġenn li jekk ma nkomplux inżidu third country nationals insew il-pensjonijiet qalulna. Però li inti salvajt ħajja, hemmhekk ħansibu oġġezzjonijiet kbar. Francis Zammit Demek fakkar fil-laqa li kellu Adrian Delija mal-Kummissarju Ewropew dwar l-immigrazzjoni u fakkar kif in-nies li ġew Malta taħt gvern nazzjonalista kollha kienu rilokati u fl-aħħar snin kien il-gvern Laburista li adotta politika u ekonomija bbażata fuq ħaddiema barranin. Qed ninsew ukoll meta il-Prim Ministru preċedenti anke fiħdan l-istess gvern iffurmat mill-Partit Laburista kien isalva l-ħajjiet, iġib in-nisaw, ħanuża l-frażi tiegħek. Imma jkun innegozja fl-istess ħin ma' Prim Ministri f'pajjiżi oħrajn Ewropew kemm kulħadd sejjeħu minnhom. Allura, il-Prim Ministru tal-lum mhuwiex kapaċi jagħmel l-istess. Waqt dan il-programm kienet diskussa wkoll il-mod ta' kif qed tinbidel il-politika madwar id-dinja kif ukoll l-effett li qed iħalli il-COVID-19 fuq l-ekonomija u x-xogħol f'pajjiżna.